Minnkom naf illi fil-weekend jippruvaw jistriħu xi ftit, imma fanni li jena fil-maġġoranza tagħna anka tnej inqummu daqsxejn ċappetta hemm min jgħid tajjeb biex nużaw kelma naqra pulita. Hemm daqsxejn ta' sigriti żgħar ta' x'nistgħu nagħmlu biex anka tnej inqumu ħafna aħjar. Tajjeb, u dan naturalment huwa iktar relatat mal-irqad. Hemm dik li jgħidula it-10-3-1 rule, tgħiduli dax taħbad. Mela, sabu illi aħna rridu għall-aħjar raqda nużaw dawn ir-regoli biex anka fil-ħodu, apparti nqumu sewa x-xogħol tajjeb, nqumu sewa training pereżempju, anka meta inti torqod sew billej ħajajnek anka fil-fett loss tiegħek għax sabu li iktar ma norqdu ħażin, iktar hemm ċans li l-għada nitraskuraw f'dak li niklu, ikollna qasabtit niċċaqalqu eċetera eċetera. Mela aħna nispjegalkom daqsxejn din it-10-3-1 rule. Mela, number 10. Number 10 hija l-ammont ta' sigħat li jissuġġerixxu illi aħna ħallu bej ir-raqda u l-kafeina. Mela inti l-aħjar idealment l-aħħar tazza kafè, dimet li ma tkunx dikaf, tajjeb, toħodha 10 sigħat qabel ma tikkalkula illi torqod. Tajjeb, dik number 1. 3 hija l-ammont ta' sigħat li għandek tħalli idealment qabel ma inti torqod u l-aħħar ftit ħin tax-xogħol. Ġifieri tajt isma' jiena pereżempju ħanibgħat l-aħħar email tal-inqas 3 sigħat qabel ma norqod. Dik hija in-number 3. In-number 1 hija illi nissuġġerixxu anke minn studji li saru li ħallu tal-inqas siegħa bejn il-ħin tal-irqad u inti meta l-aħħar tuża xi device. Issa device jista' jkun il-mobile, tablet, laptop, jista' jkun anke television. Tajjeb, u hekk sabu illi min l-iktar li juża din ir-regola huma fost l-iktar nies li jorqdu tajjeb billej jistrieħu sew ħalli jkunu kargati għall-ġimgħa li ġejja. Tajjeb. Dik kienet tip żgħira minn naħa tiegħi llum mhux soltu tarawni l-ħadd, imma kif forsi tafu kelli l-berdi għamil daqsxejn weekend għall-kwiet u llum il-ġurnata ġejt qiegħed bil-kwiet id-dar u nista' nagħmel dal-video. Narakom ikolkom xi mistoqsija kelmuni għax fil-fatt anke dawn il-videos ħobb nibbażhom ħafna fuq mistoqsijiet u problemi għam sejħulhom hekk li tiltaqgħu magħhom. Have a great week!